Keith Kembri li kien iċ-Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat xied quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi dwar ir-rapport li l-Awditur Ġenerali għamel brabta mal-Power Station tal-Gass. Akkumpanjat mill-Avukati Edward Gatt u Mark Vassallo, Keith Kembri xied f'seduta ta' madwar satejn li f'ħafna mill-ħin daret fuq il-proċessi li wassal biex il-pajjiż għażel li jmur għall-Power Station tal-Gass minflok tal-Heavy Fuel Oil. X'Kembri qal il-prijorità ta' dak iż-żmien kienet li jitraħħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma fi żmien fejn wieħed ma setax jifhem kif il-Gvern Nazzjonalista ma kienx raħħas dawn il-kontijiet. Fost id-domandi li wieġeb X'Kembri kien hemm dawk dwar il-proċess tas-sejħiet tal-offerti u kif eventwalment kien informat b'deċiżjoni aħħarija li l-proġett imur għand l-Electrogas. Huwa qal li r-rappreżentant tal-Gvern Ġermaniż kien talbu li jkun hemm proċess ġust dan minħabba li l-kumpanija Ġermaniża Siemens kienet involuta. Dwar il-proċess la darba beda l-proġett, Keith Kembri qal li s-sidien tal-konsorzju rebbieħ kienu jitkellmu mal-Ministru Konrad Mizzi dwar temi li seta' kien hemm marbuta mal-implementazzjoni tal-proġett. Kien hemm diversi momenti meta X'Kembri qal li kienet ikun mistoqsi dwar temi li jmorru lura xar snin u għalhekk il-Kumitat kellu jifhem li ma jiftakarx id-dettalji kollha, qal li ma jiftakarx ħafna affarijiet minħabba dak li għadda minnu f'dawn l-aħħar 5 snin. Mistoqsi dwar il-kumpanija offshore fil-Panama qal li kellu u m'għadix miftuħa. Mistoqsi meta nfetħet din il-kumpanija qal li tant kellu kumpaniji offshore barra minn Malta minħabba n-negozju li għalih ma kienx kwistjoni li jiftaħ kumpanija offshore, qal li fetaħ trust fin New Zealand wara li żvelawlu id-dettalji li kellu mal-Bank of Valletta. Mistoqsi kienx kombinazzjoni li l-kumpanija tiegħu ta' Konrad Mizzi nfetħu flimkien, X'Kembri qal li kienet kombinazzjoni.